B'Joseph Muscat fit-tmun tal-pajjiż ksibna riżultati eċċellenti f'kull qasam, riżultati li permezz tagħhom qegħdin niġġieldu l-prekarjat f'pajjiżna. Għal dan il-Ministru għat-Turiżmu Zammit Lewis meta l-ħadd filgħodu kien qed jindirizza attività politika f'Żabbar. U għafakkar kif ftit tax-xhur qabel l-elezzjoni ġenerali, Buttil kien prova jbeżza n-nies bil-famuża bailout, iżda l-kuntrarju pajjiżna llum jinsab fid-direzzjoni tajba b'diversi wedi elettorali diġà mwettqa. F'dan ir-rigward il-Ministru saħaq li l-inġustizzji li saru fi kwart ta' seklu ma jistgħux ikunu rimedjati kollha f'inqas minn kwart ta' leġislatura. Appella lill-elettorat biex jafda lill-Gvern u lill-Prim Ministru Joseph Muscat għaliex dan huwa l-veru tarka tal-ħaddiema Maltin u Għawċin. Il-kandidat tal-Parlament Ewropew Mirjam Dalli tkellmet dwar id-differenza bejn iż-żewġ partiti ewlenin. Fuq naħa għandek il-Partit Nazzjonalista li wieħed kampanja pożittiva iżda negattività mhux qed joħroġ. U fuq in-naħa l-oħra il-Partit Laburista li qed jurina bil-fatti li dak li għall-Gvern Nazzjonalista kien impossibbli għal dan il-Gvern huwa possibbli u qed jitwettaq. Hija fakret kif sa ftit ta' żmien ilu l-esponenti tal-Partit Nazzjonalista kienu jgħidu li ma jistax ikun li l-Gvern joffri servizz ta' childcare b'xejn, iżda llum mhux talli qed ikun offru dan is-servizz talli kien estiż għal min jaħdem u għal min jistudja. Dwar il-prezz tal-fuel u l-gass, Mirjam Dalli kritikat lil Buttil li bl-aktar mod arroganti prova jirredikola dan it-traħħis u l-istabilità. Hija qalet li għal min ħa aktar minn €1,000,000 f'konsulenzi din ma kienx wisq importanti, iżda l-familji Maltin u Għawċin din il-miżura se tagħmel differenza kbira. Min-naħa tiegħu Charlon Guders tqal li f'Mejju li ġej l-għażla trid tkun waħda mibnija fuq il-kredibilità u l-kredenzjali. Għal-kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista li daħaq bil-ħaddiema tat-tarsna, bil-ħaddiema tal-gow, tal-karozzi tal-linja, bil-kaċċaturi u bin-nassaba, mal-Partit Laburista taf fejn int għaliex huwa partit kredibbli u partit tan-nies. Charlon Guder elenka diversi miżuri li l-Gvern wettaq fl-ewwel sena tiegħu biex olla l-livell tal-għejxin tal-familji Maltin, ewlenin fosthom dak ta' traħħis tal-kontijiet tad-dawl u l-ilma u żieda fl-istipendji. B'referenza għal kap tal-Oppożizzjoni huwa tenna li dan ma tistax tafdah għaliex huwa bla prinċipji u jdur fejn jaqbillu. Għalhekk fl-24 ta' Mejju li ġej kulħadd għandu joħroġ jivvota lil kandidati kollha tal-Partit Laburista.